Is-sorsi tagħna miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jum wara ieħor qed jindikaw b'mod kostanti li l-mexxej tal-Labor għaddej minn kriżi interna, b'nuqqas ta' fiduċja b'mod partikolari qalb il-grassroots. Tantu hekk li l-ġimgħa filgħaxija kien kostret imur fuq Super One biex iwassal l-istess messaġġ li wassaltu il-jum tal-Ħadd ta' biex jipprova jilħaq lil partitarji Laburisti u dawk li jħossuhom parti mill-klikka ta' Joseph Muscat. Abela qed jipprova ikabbar l-istatura tiegħu u jfakkar lil niesu li issa ilu 5 snin imexxi lil Labor nara kif huwa propju 5 snin ilu li l-Partit Laburista biddel il-mexxej tiegħu e kif Joseph Muscat kien sfurzat jirriżenja minn Prim Ministru u mexxej tal-Labor wara li eluf ta' nies kienu qed joħonqu it-toroq tal-Belt Valletta jipprotestaw kontra it-tmexxija f'Kastilja. L-aspettattiva li Robert Abela kien se jitkellem f'xandira diretta fuq Super One il-ġimgħa filgħaxija kienet waħda akbar minn dak li ħareġ minn din l-intervista fejn ma ċara b'ebda mod se jbiddel mill-liġi tal-inkjesti maġisterjali b'mod konkret u ma tkellimx dwar it-tibdil tal-prassi kif se jintażlu il-konsulenti fil-Ministeri, inkluż dawk ta' positions of trust billi farfar ir-responsabilità fuq is-segretarji permanenti. Naqas milli jitkellem ukoll fuq il-kriżi fis-settur tas-saħħa. Minflok huwa infex f'attakk partiġjan wieħed wara l-ieħor, attakki perikolużi fejn issa saħansitra qed jgħid li qed jgħiru għalih u f'nofs din in-negattività kollha f'madwar 40 minuta intervista il-Prim Ministru ittanta jagħmel kampanja ta' marketing individwali biex jiġbed is-simpatija ma' niesu li kull ma jmur numru ta' laburisti ġenwini qed jitilfu il-paċenzja brabta mal-politika li tul l-aħħar snin applikaw Robert Abela u sħabu.